L-isqof ta' Għawdex Anton Tewma qal li mhux se tittieħed azzjoni kanonika kontra Father Michael Sajt, is-saċerdot li fl-2008 intervjena mal-familja ta' tfajla ta' 14-il sena wara li kienet għamlet allegazzjonijiet ta' abbuż sesswali kontra 4 irġiel. Dan wara żewġ investigazzjonijiet, waħda mis-Safeguarding Commission ta' Għawdex li eżaminat jekk kienx hemm xi riskju minħabba li s-saċerdot jaħdem fi skola, u oħra minn bord indipendenti magħmul minn imħallef irtirat, avukata u mħallef fit-Tribunal tal-Arċidjoċesi ta' Malta. L-isqof qal li eżamina wkoll is-sentenzi tal-qorti, ir-rapporti tal-investigazzjonijiet u dokumenti oħra u tkellem mal-allegata vittma mal-familja tagħha u mas-saċerdot. Oriġinarjament kienet il-familja stess li sejħet lis-saċerdot għall-għajnuna, għax diġà kellu relazzjoni pastorali magħhom. Jirriżulta wkoll li għalkemm flimkien ma' oħrajn iffirma l-ftehim li kien ifformulat minn avukat, ma kienx hu li ħareġ bl-idea tal-ftehim u ma kienx hu li jikkuntratta fuq xi somma ta' flus li kellha tiġi mħallsa biex seta' jitwaqqaf il-proċess tal-ġustizzja. Fiċ-ċirkustanzi komplessi tal-każ jidher li s-saċerdot aġixxa bl-iskop li jfittex il-ġid tal-familja u mhux li jfixklu. Għalhekk inħoss li l-parejr li waslu għalih iż-żewġ kummissjonijiet, jiġifieri il-Kummissjoni tas-Safeguarding u l-Kummissjoni Indipendenti imqabta minni huwa ġust. Jiġifieri li ma hemm l-ebda ħtieġa li tittieħed xi tejp ta' azzjoni kanonika kontra s-saċerdot. L-isqof irrikonoxxa iżda li x-xhieda tal-ġenituri u l-firma tas-saċerdot fuq il-ftehim juru li huwa eżerċita influwenza fuq il-familja biex din tirtira l-kwerela. Qal li llum intervent bħal dan jitqies mhux għaqli u li s-saċerdot innifsu stqar li kieku kellu jerġa' jiffaċċja l-istess ċirkostanzi kien jaġi xi mod ieħor. Il-każ imur lura l-2008. Il-ġenituri kienu ffirma l-kwerela wara li bintom allegatament qalet li kienet stuprata u abbużata sesswalment. L-għada, wara laqgħa li fiha kienu preżenti s-saċerdot, huma rtiraw u aċċettaw 7,000 euro. Aktar tard l-om kienet marret lura għand il-pulizija u qalet li dispeċija mad-deċiżjoni u l-flus ġew depożitati fil-qorti. Fl-2017 u fl-2020, meta l-allegata vittma kienet adulta, hija u l-ġenituri tagħha reġgħu ikkonfermaw ir-renunzja wara ftehim ċivili li kien jinvolvi kumpens ta' 120,000 euro. L-erba' ġil mixlija kienu liberati minn kull akkuża. Il-Qorti tal-Appell Kriminali qalet fost oħrajn li l-kwerela kienet ġiet irtirata, li ċerti stqarrijiet tal-imputati ma kinux ammissibbli għax kienu saru mingħajr assistenza legali u li l-postijiet fejn allegatament seħħew l-atti ma kinux meqjusa esposti għall pubbliku skont il-liġi ta' dak iż-żmien. L-akkużi li kien fadal lanqas ma tqisu provati li lil min kull dubju. L-isqof enfasizza li s-saċerdot qatt ma kien involut jew suspettat fl-allegat abbuż u qal li la l-qorti u lanqas awtorità oħra ma ħadu passi legali kontrih. Appella wkoll biex filwaqt li l-abbuż jiġi kundannat ma jingħatax ġudizzju dwar terzi mingħajr ma jkunu magħrufa l-fatti kollha.